L-esperjenzi ta' persuni li jieħdu ħsieb raba bid-dimensja jiġdu d-diffikultà li wieħed jgħaddi minnha meta jiffaċċja dawn ir-realtajiet. Bħal meta jibdew jimmaġinaw xi ħaġa li ma tkunx qed tiġri tassew u l-qraba jridu jarfu jwieġbu. Dawn l-esperjenzi kienu rakkuntati f'wieħed minn diversi seminars li għandhom lan iħejju aħjar lil qraba għal dawn iċ-ċirkustanzi. Anzjana rrakkuntat kif omma kienet timmaġina mara fuq siġra u ridet tagħmlilha l-kafè. Reazzjoni ta' dawk ta' madwara kienet iżżid il-pressjoni minflok tnaqqasha. Ma jibdew jgħidulha int miġruna m'hemm ħadd hemmhekk. U jkun ngħidilha le ħammur ara nagħmlilha l-kafè u inti biċċa kejk. Kienet tgħidli iva, u tikkalma qisha mixi. U huma tant kienu jgħidu magħha u jgħidulha illi tgħidli imma x'tagħmlilha int x'inti ġient. Ngħidilha ma nagħmlilha xejn, kellmuha bil-kalma. Il-ħtieġa għal dawn is-sessjonijiet kienet ilha tinħass matulhom ħareġ biċ-ċar kemm din hija kundizzjoni li tista' twassal għal dbatija fil-familja jekk wieħed ma jarafx kif għandu jimxi. Iben li għandu ommu missieru it-tnejn ibatu minn din il-kundizzjoni fisser kif diffiċli tkun marraf biżżejjed dwar dak li se taffaċċja. Kull ġurnata qed tiffaċċja sitwazzjonijiet ġodda u dak li kien jotta l-bieraħ ma għadux jotta llum għaliex qed innota li l-affarijiet qegħdin jinbidlu. Issa għalhekk importanti dawn is-seminars għaliex hekk mhux niftu biss għajnejn il-poplu imma hija karità kbira. Il-pożittiv hu li ħafna bdew jifhmu li kontrarju għal dak li kienu jemnu din hija kundizzjoni li anke jekk ma tistax tkun imfejqa hemm ċans li wieħed jimmaniġġja aħjar. Għax kont naf kieku qabel, għax ara kemm tallimna affarijiet minn din is-session li għamlilna, dejjem nitalmu ġdejt u ġveru, għavolja anzjana jien ukoll, imma anke tgħaddi minn ċerti affarijiet tgħid issa naf. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u Persuni b'Diżabilità Ġustin Karwana esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għar-rispons li kien hemm mill-pubbliku. Karwana rrimarkat li s-sessjonijiet f'Għawdex xedu wkoll il-bżonn ta' iżjed servizzi għall-anzjani f'din il-gżira u għalhekk se jkun opportun iċ-ċentru ta' matul il-jum li se jinfetaħ dalwaqt.